L-investiment ta' 50 miljun euro fil-proġett rivoluzzjonarju ta' Shore to Ship li tisir minn Infrastructure Malta fil-Port il-Kbir se jibda jiġi ttestjat fuq l-ewwel bastimenti li jitlu f'pajjiżna fi żmien li ġej. Il-proġett se jkun qed jipprovdi l-elettriku lil bastimenti l-kbar waqt li jkunu sorġuti fil-port ewlieni tagħna u bekk jitnaqqas drastikament it-tniġġis tad-diossidu tal-karbonju fl-arja fiż-żona. Permezz ta' Shore to Ship, dawn mhux se jibqgħu iżjed bil-magni mhix hawnlejn waqt li jkunu wefqin fil-port u minflok iridu jiqilbu fuq l-elettriku mix-xatt għal ġenerazzjoni tal-elettriku biex ikomplu joperaw abbord. Stephen Xwiereb, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, aċċenna dwar l-importanza dan l-investiment li qed isir fil-Port il-Kbir. Biex nissupplixxu l-vapur biex ikun jistgħu jaqbdu mal-grid biex niftehmu, issa fil-fatt dal-ġimgħat li ġejjin għandna xi vapuri ħajkun qed jagħmlu commissioning tas-sistema, jippruvaw is-sistema u jekk Alla jrid mis-sena d-dieħla nkun nistgħu nibdew nħaddmuha biex ovvjament ikun hawn ukoll tnaqqis ta' tniġġis fl-arja. Permezz tal-proġett, it-tniġġis tal-karbonju se jitnaqqas bl-istess valur ta' 1900 karozza inqas fiċ-ċirkolazzjoni jew itħawwil ta' 130,000 siġra aktar. Bl-istess mod aktar kmieni din is-sena bdew ix-xogħlijiet fuq proġett ieħor simili fil-Port Ħieles b'investiment ta' 12 miljun euro li se jara lil dan il-port kummerċjali importanti għal pajjiżna jibqa' jaħdem bl-aħjar mod possibbli f'ambjent aktar san u binqas inkonvenjenti għal residenti tan-nofsinhar partikolarment dawk ta' Birsabbuġa.